ħaġa li bliet magħrufa qasam ribra l-muntanji ma jnessuk xmil dik la ix-xewqa tal-kuntentizza ta' ħajja minna problemi il-ħolma li tidwi fruħna taħtu l-tribla ma ninduna tlet kitarri u mandolina leħen jidwi fil-axxija nostalġija karamelli rib il-wib tal-isperanza rax ta' memorji għaddejjin donna xita nizla min jaf sar minnom tul is-snin kontni u gost nisma' tlet